Brillanti single. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9:15 ta' filgħaxija dejjem fuq One. Il-Kunsill Lokali tan-Nadur immexxi mis-Sindku Nazzjonalista Edward Said u l-eks-Ministru Chris Said irringrazzja lill-Gvern u indika li kieku ma kienx is-sosten kontinwu tiegħu l-edizzjoni ta' din is-sena tal-Karnival spontanju tant magħruf fil-lokalità lanqas biss kien jiġi organizzat. F'kumment fuq il-medja soċjali l-Kunsill faħħar l-aktar minn darba lill-Ministru Għawdex u d-Direttorat tal-Wirt Kulturali għax permezz ta' dajnuna mogħtija minnhom attività bħalma hu l-Karnival li jinvolvi dejjem spejjeż akbar tkun tista' ssir suċċess. Il-Karnival tan-Nadur nfittex kull sena kemm minn Maltin kif ukoll barranin u stmat li attira lejk mal-50,000 persuna kull darba. Mat-tifkir tal-Kunsill tan-Nadur waslet ukoll konferma simili dwar l-appoġġ imprezzabbli tal-Gvern mis-Sint kif ta' Sannat Filip Vella u tal-qala Pol Buttigieg u tal-Asri Daniel Attard. Buttigieg saħansitra tenna li proġetti li kien ilhom ħolma l-50 sena saru biss b'fondi mill-Ministeru għal Għawdex. L-istess tifkir tal-Kunsill tan-Nadur u anke kummenti tas-Sint jikkontradixxu kompletament l-akkużi tal-Kelliem Nazzjonalista l-Għawdex Borg li qal li teżisti xi kriżi b'nuqqas ta' komunikazzjoni u kooperazzjoni bejn il-Ministeru ta' Kamilleri u l-Kunsill li għawċin. Daniel Attard sa ftit snin kien jirrappreżenta lill-Partit Nazzjonalista qal fl-istess messaġġ fuq il-medja soċjali fejn jikkonferma dak li ntqal mill-Kunsill tan-Nadur li bħalissa għaddejjin attakki mhux mistħoqqa fuq il-Ministeru għal Għawdex. Kompla li fil-11 sena kemm ilu Sindku tal-Asri dejjem sab kooperazzjoni sħiħa mill-Gvern inkluż fit-twettiq ta' proġetti kapitali u kulturali kbar kif inhu dak attwali ta' Wizzara li se jiswa mijiet ta' eluf b'appoġġ dirett mill-Gvern ċentrali. Min-naħa tiegħu Filip Vella qal li kull kunsill f'Għawdex kemm dak Laburista u anke Nazzjonalista għandu jirringrazzja lill-Ministru Kamilleri għas-sosten finanzjarju li dejjem ta' u għadu jagħti f'diversi okkażjonijiet minn attivitajiet kulturali sa' proġetti kapitali. Hawn xejjen il-qerq tal-Borg li juża email mill-Kunsill Reġjonali ta' Għawdex li allegatament inħarġet minn wara dar il-President tal-istess reġjun u b'konfoffa bejn żewġ sindki nazzjonalisti sempliċiment biex jaġevolaw l-aġenda tal-Kelliem Nazzjonalista.